Senjuri, inselmilkom mill-ġdid u grazzi tal-li naqattu magħna l-programm Qribna ftit minuti kollox qabel l-aħbarijiet naġġornawkom b'dak li qed jiġri madwarna. Reċentament intom probabbli wkoll qed isseguna jien inkluż attendejna għall-Expo li tella ġewwa l-MFCC ġewwa Taqali. Expo mill-isbaħ illi minn sena għal sena qed naraw kif dejjem qed jimmodernizza lilu nnifsu jkun ukoll attrajenti għan-nies li jattendu ħafna familji Maltin u Għawċin rajt statistika reċenti wkoll madwar 80,000 ruħ li għażlu li jattendu għal din l-Expo. L-entitajiet governattivi kollha taħt saqaf wieħed u intom tkunu tistgħu wkoll tqattaw ftit ħin mal-familja tagħkom biex tkunu tistgħu tesperjenzaw aktar mill-viċin il-ħidma li jagħmel is-servizz pubbliku ġewwa pajjiżna. Biex inkompli ma' dan l-istess argument ħanħalli f'idejn Nolin għaliex minn naħa tiegħu se jispjegalna wkoll kif dan l-istess Expo mhux biss kien ta' esibizzjoni għall-familji iżda iżjed minn hekk l-istess ħaddiema li ntqajtu magħhom waqt dan l-istess Expo dawk l-istess ħaddiema issa ser ikunu qegħdin igawdu minn ftehim kollettivi ġodda, ġifieri minn collective agreements ġodda li jtejbu il-pożizzjoni finanzjarja tagħhom u naturalment ukoll il-pożizzjoni tagħhom fuq il-post tax-xogħol. Insegwu flimkien. Dan l-aħħar assistejna għat-tielet edizzjoni tal-Expo tas-Servizz Pubbliku. Bażikament l-Expo iwirja li turi x'joffru l-entitajiet differenti tal-Gvern. L-għaniet ewlenin tal-Expo tas-Servizz Pubbliku huma li s-servizz pubbliku ikun aktar viċin in-nies u bekk iċ-ċittadini jitkellmu direttament ma' rappreżentanti ta' ministeri, dipartimenti u entitajiet pubbliċi. Juri servizzi esistenti u ġodda, jippromuovi trasparenza u innovazzjoni, juru teknoloġiji jew inizjattivi ġodda li qed jimplementa s-settur pubbliku. U jinkoraġġixxi l-impjiegi fis-settur pubbliku. Matul din l-edizzjoni din is-sena ġew iffurmati wkoll 3 ftehimiet kollettivi li jolqtu 3 setturi differenti ta' ħaddiema. Dawn huma l-impjegati tas-servizz pubbliku fl-ICT Stream, social workers tas-servizz pubbliku kif ukoll impjegati tal-MCSD. Il-ftehimiet kollettivi ġew formati fil-preżenza tal-Prim Ministru Robert Abela u l-Kap tas-Servizz Pubbliku Tony Sultana. Il-ftehim settorjali se jkomplu itejbu kundizzjonijiet tal-impjiegi tal-ħaddiema fis-servizz pubbliku li jaħdmu mhux biss billi se jtibu fil-grad li normalment impjegat jibda l-karriera tiegħu minnu, iżda wkoll titjib ta' allowances esistenti kif ukoll l-introduzzjoni ta' allowances ġodda u dan ovvjament skont il-grad u l-livell ta' responsabilità. Se jsir ukoll investiment fil-ħaddiema f'dak li hu taħriġ iżda wkoll possibilità ta' avvanz fil-karriera. Ftehimiet kollettivi bħal dawn huma xhieda kemm il-Gvern ħares lejn l-importanza tat-titjib tal-kondizzjonijiet tal-ħaddiema Maltin biss ħarsa lejn l-aħħar snin kellna xhieda ta' qatt ta' ftehimiet settorjali li kienu bla preċedent fosthom Aġenzija tas-Servizzi Korrettivi l-għalliema u mal-ħaddiema tal-FSWS u l-MCAST fost l-oħrajn. Grazzi lilek Nolin tal-filmat li ħejjejtinna jiena nkompli ma' Nolin ukoll daw il-ftehimiet kollettivi issa hija xi ħaġa li drajna tista' tgħid għaliex hija xi ħaġa li vera forsi ħażin neħdu for granted iżda wieħed jirrikonoxxi wkoll kemm dawn il-ftehimiet kollettivi naqdu mal-bqija ta' kullana ta' ftehimiet kollettivi oħra, collective agreements illi amministrazzjoni laburista mill-2013 il hawn dejjem kienet kommessa li tara kif tagħmel biex tkompli ttejjeb il-qagħda finanzjarja tal-ħaddiema tagħna. Dawk illi jaħdmu wkoll f'ħafna setturi differenti illi kif stajtu ssegwu intom stess fl-Expo kemm kienu ta' għajnuna għalina minn jum għal jum il-ħaddiema li jaħdmu fis-servizz pubbliku. Senjuri, jiena minn hawnhekk m'għandi xejn iżjed xi nżid li filli nirringrazzjakom tal-li mill-ġdid segwejtu l-programm Qribna. Neħġieġkom tibqgħu ssegwu l-istazzjon 1 minn hawn ftit minuti oħra nagħtu bidu għall-aħbarijiet fuq dan l-istess stazzjon. Issa, grazzi.